Id-djoċesi Awċija se tara tibdil f'diversi rwoli fi ħdana fosthom fit-tmexxija ta' xi parroċċi u anke karigi oħra pastorali. Dan propju tħabbar kważi sena wara l-ordinazzjoni episkopali ta' Monsinjur Anton Tewma bħala l-Isqof ta' Għawdex. Monsinjur Edi Żammit mix-Xewkijaw li kien meqjus bħala lid il-leminija ta' Mons Mario Grek, illum kardinal, se jkun qed jokkupa l-kariga prominenti fil-kurja ta' tliet oljiet dik ta' kanċillier, filwaqt li l-kanoniku Joseph Żammit mir-Rabat se jinħatar vigarju ġudizzjali ta' Tribunal Ekleżjastiku. Hija prassi li l-Isqof ġdid jagħmel tibdil ġodda ta' min u kif jitmexxew il-parroċċi. Kien għalhekk li tliet komunitajiet parrokjali se jkollhom raja ġodda fil-bidu tas-sena pastorali li ġejja. L-Isqof Tewma se jaħtar lil kanoniku Anton Refolo Rapa bħala kappillan fil-Munxar, lil Don Dominic Sultana kappillan tal-Asri u lil Monsinjur Edward Ċwiereb Arċipriet tal-Knisja tal-Qala. Fi stqarrija maħruġa mid-Djoċesi Awċija intqal kif minħabba esiġenzi pastorali f'dawn ix-xhur bdew jew se jibdew il-missjoni tagħhom bosta letturi f'kappelli jew knejjes. Fost l-irħula u parroċċja minn Nazzarenu fix-Xara, il-Komunità tar-Raj it-Tajjeb, il-Komunità u l-Istitut tal-Familja Papa Ġwanni Pawlu II, il-Komunità ta' Santa Luċija u r-Rettur tal-Knisja tal-Madonna ta' Pompej. Kollox juri wkoll kif l-Isqof ta' Għawdex għażel bosta saċerdoti żgħażagħ sabiex jassistu fil-parroċċi bħala vigarji u kollaboraturi parrokjali. Tliet qassisin oħra se jaraw il-ħidma pastorali tagħhom fl-iskejjel primarji, sekondarji u post-sekondarji f'din il-gżira. Dawn il-ministeri ġodda fid-Djoċesi ta' Għawdex se jitlu fis-seħħ nhar it-tlieta 14 ta' Settembru, il-festa tal-Eżaltazzjoni tas-Salib imqaddes. L-istqarrija mid-Djoċesi appellat lil komunitajiet kollha sabiex matul dawn il-ġimgħat isir mument ta' talb kemm fil-parroċċi u kemm fil-familji għal dawn is-saċerdoti.